Għażliet responsabbli li setgħu telfu l-Partit Nazzjonalista mill-popolarità waslu sabiex l-ekonomija Maltija tibqa' fis-sod u jinħolqu l-impjiegi. U r-riżultati ekonomiċi li kiseb pajjiżna ġew rikonoxxuti wkoll mill-Kanċellier tal-Ġermanja Angela Merkel waqt laqgħa bilaterali li kellha mal-Prim Ministru Lorenz Gonzi il-Ġermanja. Hekk sostna l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt diskussjoni taħt it-tinda l-mellieħa bil-fatti fidejna, immexxija minn Stephen Kallejja li matula tkellmu wkoll l-ekonomista Lino Briguglio u l-avukat Marjosa Vella Cardona. Il-mod kif mexxi tajjeb l-ekonomija Maltija ġiet elenkata wkoll mill-professur Lino Briguglio. L-ekonomija tmexxi tajjeb. U jekk dal-gvern ħajġi kritikat fuq xi ħaġa, probabbli mhux ħadd tkun l-ekonomija, kien hemm affarijiet oħra m'hemmx fejn nitlu fihom, imma fl-ekonomija ma naħsibx li hija kif qed kemm il-darba il-weak point ta' dal-gvern. L-avukat Marjosa Vella Cardona fil-waqt li referiet għal family friendly measures sabiex jkun hemm bilanċ bejn il-familja u x-xogħol, semmit ukoll kif matul is-snin li għaddew il-gvern għaraf jinvesti fl-edukazzjoni li twassal sabiex wieħed isib ix-xogħol. Il-gvern għaraf jinvesti fl-edukazzjoni tul is-snin li għaddew. Qed ngħidlek ukoll billi fetaħ korsijiet ġodda nagħmlu mod fitilu għadni kemm skoprejt li nfetaħ kors ġdid ta' radjoloġija nagħmlu mod. Dan ovvjament huwa allinejat mal-istrateġija tal-gvern li beħsibu jiftaħ ċentru ġdid tal-onkoloġija biex bekk meta jinfetaħ dan iċ-ċentru ħansibu ħaddiema lesti għal dan iċ-ċentru l-ġdid. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista semma dak li qed jiggarantixxi il-Partit Nazzjonalista. Il-garanzija li nagħtu aħna hi li jekk jiġi elett il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, il-budget illi kellu jgħaddi mill-ewwel. U l-miżuri tal-budget jidħlu mill-ewwel. U jidħlu b'effett mill-ewwel ta' Jannar biex kull min kien intitolat għal miżuri joħodhom kif xieraq, joħodhom kif xieraq. Dak il-garanzija illi nagħtu aħna. Dan żied jgħid Simon Busuttil b'kuntrast mal-Malta Labour Party li minkejja li jiddikjara li kien budget tajjeb ivvota kontrih. Fil-waqt li rrefera li l-ħamis se jiġi approvat il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista li jfisser futur fis-sod, il-Viċi Kap semma kif il-proposta tad-dawl u l-ilma hi gimmick bħalma kienet gimmick il-proposta tal-VAT qabel ma tela fil-gvern il-Malta Labour Party fl-1996.